Id-dixxiplina fil-ħabs għamlet ġid lil kulħadd. Hekk saħaq Walid Lawini li bħalissa qed jiskonta l-aħħar ftit tas-sentenza tiegħu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Walid, Tuneżin ta' 40 sena, daħal il-ħabs 4 snin ilu wara li tressaq il-qorti mhix li traffika droga. Minn plejer ta' Hamrun Spartans jilab fil-Premier Malti fl-aqwa tiegħu spiċċa mhux biss jabbuża mid-droga iżda beda jitraffika. Walid qal li għalkemm illum għamel il-programm tal-Caritas u jinsab riformat, il-ħabs kif kien qabel ma kienx jgħinek tieleb il-vizzju ta' droga. Aħna drug addicts, ħanajt il-verità, bla disciplina, ma nista' mmurru kien ta' għax jekk tidħol il-ħabs u tsibu kif kien fil-passat kindergarten li hu mhux ħabs, mallum il-ġurnata anke s-sistema biddel. Walid kompli jirrakkonta kif qabel inbidlet it-tmexxija, id-droga fil-ħabs kienet qisha d-del tiegħu għax kont issiba x'in trid. Id-droga llum jekk ngħid 85% naqset mhix bgideb ta' jiena meta kont nabbuża mid-droga ġol ħabs stess, ma kelli l-ibda problema biex nixtrija, nqum filgħodu u nsibha miegħi tiġri ma saqajja lejn kollu. Irrakkonta kif madħul ta' droga sintetika fil-ħabs kien jara atroċitajiet kbar. U biex ta' xaqa, issa mhux droga, heroina u kokaina biss, issa u sintetika ta' nibgħat messaġġ li żgħażagħ żgħar ta' bl-esperjenza li għaddejt jien ta' di toqtol lin-nies ta' jiena rajt nies jaqgħu mal-art, jiena rajt nies jwersqu ta' mhix ċajta ta'. Ġifieri affarijiet tal-biża' kien hawn ta' ġol ħabs ta'. Spjega li kemm ilha li nbidlet it-tmexxija il-ħabs sar verament faċilità korrettiva għalli bħalissa qed tingħata għajnuna lil persuni li qed ibatu bil-vizzju ta' droga li qatt ma kien joħlom li tingħata fil-ħabs. Ġab nies li vera għandhom bżonn għajnuna nafhom kollha jiena, drug addicts. Xtralhom tracksuits, xtralhom slippers, sadi qatt ma ġrat kemm ilhem jiena, bedu ġiha bit-training, qed jagħmluhom il-gruppi mhix ħabs stess ta' di. Qed jipprepara n-nies biex joħorġu diġà fis-soċjetà lesti. Stqar li mhux il-ħabs inbiss bidlu l-atteġġjament, iżda anke l-uffiċjali tal-ħabs għax saru jittrattaw aħjar lir-residenti tal-faċilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.